Le Jurgen D'Amato, ħanibda nwieġeb mill-ewwel. Ma kontx qiegħed San Siro, kont qiegħed nara l-logħba mill-kwartieri ġenerali tiegħi f'Malta. Foddi jaqqas kont qiegħed l-Interclub illum minħabba l-kwalifika sprint. Jiġifieri is-sabiħa tal-Photoshop hija li n-nies jaħsbuk li tlajt San Siro meta fil-fatt ma kontx qiegħed hemm. Vuol dire tbessima tweġiba naqra ironika għal min wiġibni għal min ġa kellimni ċoħe fil-preview post li tellajna f'nofsinhar. Mill-bqija ma tantx hemm xi tgħidux. Inter tnej, Bologna tnej. Acerbi u Lautaro jagħtuna vantaġġ doppju, Zirkzee u penalty ta' Orsolini ifimni, iżommulna l-break u jċaħduna minn ġif punti li kienem min għal tajjeb fuq forums li nkun qed niċċettja magħhom matul il-logħba tal-Inter dawn huma ġiex punti li jistgħu jkunu differenza bejn il-lig u t-tieni post. Minn kif kont qiegħed nara l-logħba jiena nfakkarkom qegħdin f'xandira diretta għal min jixtieq jintervjeni. U parentesi żgħira li xtaqt nagħmel illum sew fix-xandira tal-lum f'kol fix-xandira ta' għada se nkun qiegħed libes flokkijiet sowed mhux għar-riżultat tal-Inter imma biex nuri rispett ukoll lil Sir Alex Ferguson, il-manager ta' Manchester United minħabba il-mewt tal-mara tiegħu Lady Katie. Kondoljanzi sew ma' manager li jien nammira ħafna. Sir Alex Ferguson kif ukoll mal-partitari kollha ta' Manchester United illi bħalissa din jaraw il-logħba tat-tim tagħhom mhux misejra tajjeb imma jiena ħassejt illi fil-ftit tiegħi wkoll kelli nuri rispett lejn Sir Alex Ferguson. Mela, parentesi magħluqa nkomplu nitkellmu fuq il-logħba f'Fatt Brady Buġejja qed jgħidilna tliftu raskom illum. Iktar milli tlifna rasna Brady naħseb illi bdejna tajjeb, waqafna fil-mument topiku u mbagħad ma stajniex insibu l-gowl ta' 3-2 meta ippruvajna nafsu. U biex nkun onest magħkom, urjajna żewġ gowl sbieħ, il-gowl ta' Acerbi bir-ras bullet header minn corner u il-goal bomba illi jagħmel Martinez mit-3/4 tal-kaxxa, goal bomba li mbagħad Zirkzee repeta l-gowl ta' 2-2. Biss kif anki hemm fit-tema prinċipali ta' dan il-video u kif ukoll qed ikompli jenfasizza Ronald f'sadni l-attakkant nieqes qiegħed jinħass ħbib tiegħi. Illum hija konferma oħra illi m'għandniex biex naħdmu fuq quddiem. Għaliex? Anki kif korrettament immarka il-ġurnalista l-Inter tal-Mediaset Marco Barzaghi l-logħba ta' Sanchez qed tkun iktar irtirata mis-soltu. Sotto speċi ta' iktar lejn attacking midfielder milli lejn quddiem. Għaldaqstant meta Lautaro Turam ikollhom jinqalgħu l-inġeri ta' Arnautovic m'għandniex players illi jistgħu jitlu jagħmlu differenza għax kieku kellek il-Arna għall-inqas kien tafet jixxildjalek il-ballun u waqqaħulek u jkompli jagħti l-logħba. Imma sfortunatament dan mhuwiex il-każ u proprju ukoll il-lack of firepower taf tkun kaġuna fejn l-Inter tlifna żewġ punti oħra llum. Orek ma tistax tirbaħ dejjem imma kif konna qegħdin ngħidu dawn huma logħbiet illi jridu jintrebħu bil-fors. Kristċilja dejjem hekk meta nagħmlu fost il-ġimgħa dejjem immorru ħażin fil-lig. U fil-fatt Kristċilja qed jgħidilna immorru għal Icardi. No comment. No comment. Joseph Borg +5 kontu kif kont tgħid 15 ilu. Ifhimni. Alright, noħodha fuqi
Voldieri Josef Parir tilla mux nistantik il-numri ta' Super 5 sarra ħarasek għax garanzija li jek jitlek u jħedħun tella ħafna. Voldieri dan il-kumment ma' dan is-supporter Milanisti u Juventin ser kolli inti jumlu. Kert fenek l-attak huwa l-bottleneck tat-tim punto basta 100% għal raġunijiet li konna qegħdin insemmu. Oġobni meta daħal Carlos Augusto li prova jagħmel kemm jista', proset ukoll lil Carlos għall-konvokazzjoni tiegħu mal-Brażil. Il-bija ma tantx imxitejtu, tlifna ġid punti, issa nittamaw illi ma jkollniex iżjed inġejs fil-waqfa tan-nazzjonal illi jmissna issa u mbagħad ġej ċiklu naqra jaħraq għalina il għaliex wara il-waqfa imissna mat-Torino barra minn darna li qatt logħba faċli. U mbagħad għandna l-logħba ma' Red Bull Salzburg li fundamentali nirbħu biex inkomplu nserħu rasna mill-gruppi. Inter Roma illi għal ħafna minna hija data mmarkata bl-aħmar minħabba ir-ritorn ta' ċertu tradituri Belġjani. Atalanta Inter li mhijiex Gasperini nafu kemm iħobbna, nerġgħu mmorru Salzburg biex nilagħbu mal-Red Bull Salzburg u nagħlqu mal-Frosinone dan huwa ċiklu tal-logħbiet li issa jmissna wara l-waqfa Voldieri. Huwa ċiklu kemm xejn perikolus. Għal-estrik dejjem birreferi kontrina serja ta' sistema fija kbira. Ifimni. Kien ma kienx qed naħseb qed tirreferi dak il-penalti Alessandro. Xorta Voldieri dak kien penalti ta' Tuan. Ifimni, xorta waħda jekk it-tim iġiblek id-dro trid tirreaġixxi. U sfortunatament m'għandniex il-materjal biex nirreaġixxu appuntu għall-oppożizzjoni. Ertin Camilleri, ma kienx il-penalty ġifieri, le Ertin mhux qed ngħid li l-penalty ma kienx, li qed ngħidu li anki skien ma kienx inti jekk iġibulek id-draw trid tara li tirreaġixxi. M'iniex qed nidħol fil-mertu ta' kienx jew le il-penalty din id-darba. Jiġifieri jiena li qed nara huwa mhux il-penalty imma l-fatt illi għandna dipartiment illi sfortunatament huwa dipartiment importanti biex tirbaħ il-logħba fejn għandna plejers neqsin u sfortunatament bħalissa qed tippenalizzana mhux se nidħol fil-mertu tal-penalti. Emanuel Cardona futbol illum sar jibes l-aktar ma' timijiet żgħar. Irrelevanti Emanuel, din kienet logħba illi jekk trid tirbaħ il-kampjonat trid tirbaħha għaliex issa kif ġew l-affarijiet tajna l-inizjattiva lil Milan illi llejla ħajlabu kontra l-Ġenova għalkemm nfakkarkom illi l-Marassi mhu ground faċli għal ħadd. U issa rridu naraw ukoll se jiġri fil-logħba Juventus Torino. Jiena fil-ferma tiegħi nibqa' ntenni dawn huma punti illi ma jistgħux jintremew għall-ebda raġuni valida. Għaliex kif anki juruna kampjonati oħra kull punt jott. U anki nafu x'ġara sentejn ilu meta tlifna l-kampjonat għal żewġ punti. Jiġifieri jiena għalija huma żewġ punti mormija. Għalissa ser nieqaf hawnhekk. Infakkarkom li minnu ftit ieħor dan il-video ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ukoll l-arkivju kollha ta' videos illi intellaw u l-programmi kollha ta' Mixzone, eccetera, eccetera. Jiena għal dan il-tmiem il-ġimgħa għadkom ma ħlistux minni għaliex fadal il-Grand Prix tal-Qatar se jkollna reazzjoni ta' dik it-tellieqa għada kif tispiċċa fuq il-Grand Prix tal-Qatar. Għalissa nixtieq ngħid ħafna imma ma nista' ngħid xejn u ma ngħid xejn.
u mbagħad nitkellmu bil-kwiet għada filgħaxija. Ħudu ħsieb u sempre forza Inter nittamaw illi l-waqfa ma tkomplix ittina aktar injuries.